Fit-8 ta' dalgħodu fetħu l-postijiet tal-votazzjoni fl-elezzjoni li permezz tagħha il-Partit Laburista se jeleġġi mexxej ġdid. Il-persuna li se jkun qiegħed jieħu post Joseph Muscat fit-tmexxija ta' Kastilja. Il-votazzjoni tal-lum tibqa' sejra sa 8 tal-lejla u hija mifruxa fit-13 il-post wieħed f'kull distrett. Il-membri tal-Partit Laburista fil-fatt qed jivvutaw fil-każini tal-partit filwaqt li fit-tieni distrett u l-10 distrett qed jintużaw ir-Rialto u l-Orfeum bħala postijiet ta' votazzjoni. Dalgħodu Net News issab il-Chris Fern barra Rialto jikkoordina lin-nies tiegħu. Preżenti fuq barra kien hemm diversi deputati fosthom Glenn Bedingfield u Chris Agius. L-elezzjoni qed issir l-għada li għall-aħħar darba bħala mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat kellem lis-segwaċi tiegħu u għażel Corbyn biex jagħmel dan. Madankollu tul id-diskors wieħed seta' jinnota li ċ-ċabċib ma betix ġej mand kulħadd bl-istess mod u l-appell tal-mexxej li sejjaħ għall-għaqda żgur li ma wasalx għand kulħadd. Mhux tal-hekk tal-gwerra interna fil-Partit Laburista komplet fuq il-medja soċjali b'reazzjoni għal min kien bil-qiegħda wara Joseph Muscat waqt id-diskors tiegħu. Kulħadd seta' jinnota li kien hemm min għandna il-Prim Ministru uxxenti, kien hemm min beka, iżda kien hemm min injorah jew sforza ruħu biex joħodlu bidu. L-att tal-voti huwa mistenni li jibda l-ħabta tal-10 tal-lejla u se jsir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wara li jkunu waslu il-kaxxi kollha bil-voti, inkluż dik ta' Għawdex.